In-nuqqas ta' ħsieb u pjan fl-infrastruttura qed iħalli impatt fuq l-ibħra u l-ambjent tagħna. Dan huwa dak li qalu magħna numru ta' persuni wara li fl-aħħar jiem kien hemm żbroff ta' drenaġġ f'numru ta' żoni fil-baħar ta' Taslima u f'żoni oħrajn. Dan hekk kif fl-aħħar sigħat id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali afża li sakemm joħroġ avviż ieħor mhuwiex rakkomandat li jsir hawn minħabba żbroff ta' drenaġġ fil-bajja ta' Fontadir. Fis-stqarrija tad-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali intqal l-investigazzjonijiet mill-uffiċjali tal-istess direttorat rigward il-problema għadhom għaddejjin. F'kumenti li għadda is-Sindku ta' Taslima John Pillow sar appell biex l-awtoritajiet jisimgħu il-karba tal-Islemiżi u daw kollha li jagħmlu użu minn din l-istess żona huwa qal li din il-problema mhux biss hija inkonvenjent għal min irid juża il-bajja iżda taf tkun kawża ta' mart ulterjuri. Is-Sindku ta' Taslima fakkar li residenti qed ibatu l-konsegwenzi għal 24 siegħa kuljum. Fil-ġimgħat li għaddew kien hemm żbroff ta' drenaġġ fil-bajja ta' Kwisisana f'Taslima, żbroff ta' drenaġġ fi triq Wilġa f'San Ġiljan u anki problemi kbar ta' drenaġġ f'waħda mis-subways ta' triq Sant'Anna fil-Florjana. U wara dawn il-problemi kollha ħafna jistaqsu x'inhija r-raġuni li jikkaġuna dan kollu. Infatti, is-soċjologu Michael Brigulio fuq Facebook qal li hu flimkien ma' ħafna oħrajn ilhom jistaqsu jekk l-infrastruttura tal-lokalitajiet tiflaħx għall-iżvilupp li qed isir. Huwa qal li dawn id-domandi qed isiru minn qatt ta' ambjentalisti. Sa dan it-tant, il-persuni li tkellmu ma' Net News issaħħu li minkejja li qed isiru xi xogħlijiet minn infrastructure multa f'diversi toroq sa issa għadna ma nafux x'inhu jikkawża dawn il-problemi. Evidenti iżda li dawn il-problemi ilhom għaddejjin żmien twil u l-istqarrijiet li qed jinħarġu qatt ma jingħad x'inhu dak li tassew qiegħed jikkawża dan kollu. Residenti minn Taslima u anki San Ġiljan qalu ma' Net News li dan kollu huwa riżultat ta' nuqqas ta' pjanar tant li s-sistema ta' drenaġġ f'din iż-żona f'waqtiet mhijiex qed tlaħħaq.